faċli l-ewwel nett neżaminaw lil nafusna u dak li qegħdin ngħidu jidher ħaġa nagħmilha ħafna drabi. Mbagħad ma niddejqux mill-konsekwenzi, il-konsekwenzi mhux dejjem se jkunu sbir. Mela jiena meta ngħid God's microphone, l-enfasi mhux jien, I am the microphone. Alla jrid jitkellem permezz li kellha m'iniex il-mikrofon ta' Alla, ta' xi ħadd ieħor jew tiegħi nnifsi. Meta nitkellem jien, jew kif naġixxi, min qed jitkellem? Liema qalb qed titkellem fil-qalb tiegħi. Hemm Alla ħallejtlu post jew għalaqlu l-bib. U jekk jien se nkun il-mikrofon ta' Alla, x'jrid jgħid permezz tiegħi Alla li huwa mħabba. Nista' jien niddisprezza xi ħadd u nkun God's microphone jekk Alla huwa mħabba. Nista' nkun jiena God's microphone jekk nobgħod il xi ħadd jekk Alla huwa mħabba. Nista' jiena nkun God's microphone jekk ma naħfirx meta Alla jaħfer dejjem. Issa, tin waħda viva San Paolo.